Il-Kurja sostniet li tempatizza ma' residenti fil-qala li huma imħasba dwar se jiġri mill-proprjetà tagħhom dan minkejja id-deċiżjoni tal-Arċisqof Charles J. Xikluna ftit ta' snin ilu li rinunzja il-kontroll fuq fondazzjoni li tamministra numru ta' artijiet fil-qala u Nadur għas-somma ta' 200,000 euro. Fil-fatt kawża din id-deċiżjoni fl-aħħar jiem familja mill-qala ġiet ordnata mill-qorti biex tiżgombra mill-proprjetà tagħha. B'din id-deċiżjoni tista' taffettwa oħrajn li jqogħdu fuq art mill-Fondazzjoni Abbazija di Sant'Antonio delle Navarra li issa hija amministrata mill-avukat Patrick Valentino u Dei Conti Holdings Limited. B'riżultat ta' dan l-Arċiddijoċesi maċ għandha kontroll ta' din il-medda ta' art u persuni li jgħixu fuq din l-art u bdiewa li jaħdmu raba agrikola fost oħrajn jinsabu friskju li jitilfu l-art li ilhom jgħixu fuqha jew jaħdmuha kif fil-faġrala il-familja fil-qala. One News propju staqsa lill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi għal reazzjoni brabta ma' dan l-iżvilupp li mistenni affettwa lil-lat kbir ta' persuni oħrajn. Madankollu il-ġurnalist baqa' mingħajr risposta minkejja in-natura sensittiva ta' dan is-suġġett b'uffiċjali tal-komunikazzjoni iġebdu fl-Isqof biex jevita jikkummenta dwar dan il-każ. Għaddu kif ħareġ fil-medja li familja ġiet żgumbrata mill-qala kawża ta' għandi kodrit nistaqsi l-eċċellenza, għandi kodrit eċċellenza. L-għonet, ir-reazzjoni tal-Kurja għal din id-deċiżjoni li poġġet anke friskju familji oħra kawża ta' deċiżjoni tal-Kurja biex din l-art rinuzzat il-kontroll fuqha. Fil-fatt mhijiex kif qed tgħid inti eżatt imma tajjeb illi kolkom mistoqsijiet biex taf inti hemm ħafna affarijiet tekniċi fejn tidħol din. Femni tolqot ħafna familji wkoll eċċellenti. Għalhekk li fil-kwiet wieħed jiddiskutihom tibagħtu l-mistoqsijiet mhux hekk u f'ħin iktar adattat. Staqsejna lill-Isqof ukoll jekk il-Kurja bħalma kien qal l-Arċisqof Xikluna kienx taf li l-art se tiġi żviluppata qabel rinunzjat il-kontroll fuq din l-art. Il-Kurja għadha tgħid li ma kienx taf li kienet ħad tiġi żviluppata din l-art. Il-mistoqsijiet lill-uffiċċju tal-medja u jkollkom ir-risposti. Familja m'għandekx xi tgħidilhom f'dan iż-żmien festiv. Tajjeb. M'għandekx xi tgħidilhom dan familja eċċellenza f'dan iż-żmien festiv li jinsabu ovvjament dan l-inkwiet fuq rashom. Qed ngħid lilek jew mhux il-familji lilek. Familji ħajġu affettwati fl-aħħar mill-aħħar bħala ġurnalist għandi mistoqsijiet. Mela li għandek is-saqsi bħala ġurnalist għandek is-saqsi però ibagħthom fil-ħin tajjeb biex ikollok ir-risposta tajba. Ibagħthom lill-uffiċċju tal-medja. Hekk kif l-Isqof talabna nibagħtu il-mistoqsijiet bil-miktub, din il-Kamra tal-Aħbarijiet propju hekk għamlet. Fost oħrajn staqsejna jekk il-Kurja għamlet kuntatt mal-familjari affettwati b'din id-deċiżjoni. Madankollu bqajna bla risposta. Ħlief li l-Knisja qalet li qed timpatizza mal-individwi kollha li huma imħasba dwar se jiġri mir-residenza tagħhom. Staqsejna wkoll jekk il-Kurja taqbilx li din l-art għandix tiġi żviluppata. Bil-Kurja tirrispondi li jkun skorrett u imprudenti li jsir dan u li l-Arċiddijoċesi ma tistax u ma tidħolx fit transazzjonijiet individwali ta' art li ma tkunx ta' Knisja. Għad-deċiżjoni ta' rinunzja mid-djoċesi kienu saru protesti quddiem il-Kurja fil-Furjana b'messaġġi diretti indirizzati lejn l-Arċisqof fejn qalulu li r-rajt tefa' in-nies fħalq lill-Pub u it-tradjena.